Fl-arti sagra jintużaw ħafna is-simboli viżivi biex jirrappreżentaw il-kwalitajiet tal-persuna tal-qaddis, ta' Ġesu, tal-Madonna, kif naraw fil-pitturi fil-knejjes tagħna. Fil-Knisja tal-Ġiżwiti, partikolarment fil-Kappella tal-Immacolata Konċezzjoni, naraw inkwadri żgħar sempliċement juru fjuri. Dan għaliex? Naraw kif il-fjuri jirrappreżentaw il-Verġini Marija. Meta nisimgħu l-litanija, pereżempju, tal-Madonna, fost l-affarijiet sbieħ li jissemmew, tissemma l-warda mistika. Il-warda, maħsuba bħala l-isbaħ fjura, hija tirrappreżenta wkoll allura l-isbuħija spiritwali tal-Verġini Marija. F'din il-kappella naraw diversi fjuri li jirrappreżentaw propja l-isbuħija spiritwali ta' Marija. Imma iktar minn hekk, fil-pala prinċipali li hemm fuq l-altar, fejn hemm ir-rappreżentazzjoni tal-Immakulata Konċezzjoni, naraw kif anke hemmhekk il-fjuri jidhru bħala parti essenzjali tal-kompożizzjoni. Naraw l-anġeli li hemm imdawrin mal-Madonna inewlu fjuri li jkunu qegħdin jiġbru mill-ġinien ta' madwarhom u jtellawhom il fuq lejn il-Madonna. Dan għaliex il-dera tal-fjuri ikomplu jagħtu sens tal-sbuħija spiritwali tal-Verġini Marija. Bħalma hemm oġġetti bħal fjuri li jissimbolizzaw l-Immakulata Konċezzjoni, hemm ukoll kuluri astratti tista' tgħid li jirrappreżentaw il-Madonna, partikolarment il-kulur blu kaħlani. Meta ġie iż-żmien għal dak ir-restawr ta' din il-kappella tal-Immakulata Konċezzjoni, tajna parir bħala Curatorial Studio lil periti u anke lill-Arċidjoċesi li f'dan il-kuntest hemm bżonn isir kemm studju arti storika li titkellem dwar l-ikonografija tal-Immakulata Konċezzjoni, kif ukoll studju xjentifiku stratigrafiku fuq il-ħitan u fuq il-kuluri li kien hemm fil-passat. U nstab li fil-fatt il-kappella kienet imżejna bil-kulur kaħlanija li hija tirrappreżenta wkoll l-isbuħija spiritwali u l-purità u l-innoċenza tal-Verġini Marija.